L-Awtorità tal-Ippjanar addiet il-permess biex jinbena l-pont pedonali f'Tal-Pjetà. Pont li inizjalment kien parti mill-imsida Creek Project u li eventwalment kien hemm qbil biex dan jitneħħa wara l-pressjoni li saret kemm il-Kunsill Lokali tal-Imsida kif ukoll minn diversi għaqdiet ambjentali. Fis-6 ta' April, l-Awtorità tal-Ippjanar tat il-permess mill-ġdid għal dan il-pont mingħajr ma saret l-ebda konsultazzjoni mal-kunsilli taż-żewġ lokalitajiet, jiġifieri dak tal-Imsida u dak tal-Pjetà. Hekk kif din il-lokalità spiċċat daħlet parti minn dan il-proġett. Mhux hekk biss iżda lanqas ir-residenti ma ġew ikkonsultati minkejja li huma l-iktar li se jiġu affettwati hekk kif dan il-pont se jsarraf fi problemi ta' storbju u dawl kontinwu anke matul il-lejl. Kif ukoll minħabba li dan se jkun ta' ostaklu b'riżultat li ser jagħti l-veduta kollha li dawn ir-residenti għandhom. Il-permess inħareġ lil Steve Ellul f'isem Infrastructure Malta, turija ċara lill-Ministru Bonit Marlura minn kelmtu. Kif dan kien wiegħed li qabel ma jsir xi tibdil f'dan il-proġett kienet se ssir konsultazzjoni mal-kunsilli lokali, xi ħaġa li ma saritx. It-talba għal dan il-minor amendment li saret fuq il-permess oriġinali li jmur lura 2020 u li mhux xejn ħlif isem li jinganna kienet inħarġet fit-22 ta' Deċembru 2025 skont l-Awtorità. Tibdil fil-linja tat-toroq u tal-bini fi pjan lokali u tibdil fit-tqassim taż-żoni għandhom jitqiesu bħala tibdil żgħir. U għalhekk ir-residenti li tkellmu ma' Net News staqsew kif blokka konkrit lifts u pont pedonali jistgħu jitqiesu bħala tibdil żgħir. Wara li saret din l-applikazzjoni fl-2025 li applikazzjoni l-Kunsill Lokali tal-Pjetà tħalla fil-għama dwarha. Kienu diversi laqdiet ambjentali fosthom il-Moviment Graffiti, Friends of the Earth Malta u Rota li ħarġu jopponu dan il-pont li fil-verità se jkun qed jaġġevola biss li traffiku tal-karozzi u mhux li minn kummixi jew inkella għaddej bir-rota. Il-Kunsill Lokali tal-Imsida mmexxi mis-Sindku Nazzjonalista Charles Selvaġġi kien mill-ġdid wera li l-Kunsill huwa kontra dan il-pont u fl-laqgħa li saret l-erba' anke l-Kunsill Laburista tal-Pjetà b'mod unanimu ivvota kontra. Dan apparti li hemm nuqqas ċar ta' trasparenza dwar għaliex il-pont ġie propost mingħajr konsultazzjoni u ġie impost fuq il-komunitajiet wara li kien diġà ġie miċħud 6 snin ilu.